Fil-Lukanda Cavalieri Art Hotel f'San Ġiljan is-sibt wara nofsinhar saret il-preżentazzjoni tal-fondi miġbura b'Risq Puttinu u Simon Schembri Blue Light Foundation. Il-flus inġabru waqt dawra bil-muturi organizzata minn Frigo Hoggers Malta fost il-membri tagħhom u sidien ta' muturi oħrajn. Id-dawra saret fil-22 ta' Settembru li għadda u fiha ħadu sem aktar minn 130 sewwieq ta' muturi differenti. B'kollox inġabru aktar minn 2500 euro b'Risq Puttinu u Simon Schembri Blue Light Foundation. Puttinu Cares tgħin lil persuni milquta minn mard serju u l-familji tagħhom billi toffri akkomodazzjoni mingħajr ħlas għal morda u l-qraba tagħhom biex jibqgħu qribhom waqt trattament barra mill-pajjiż. Andrew De Celis għannom ta' Puttinu Cares għal din id-donazzjoni tgħin fil-ħidma ta' Puttinu. Ringrazzjament kbir il-Free Hoggers Malta li ħadu din l-inizjattiva fil-ħin liberu tagħhom illi jaħsbu fatt ieħor u jagħtu din id-donazzjoni ġeneruża ħafna biex jgħinu l-Puttinu Cares. Simon Schembri ringrazzja l-sewwieqa tal-muturi għal ġenerożità tagħhom. Jien nixtieq nirringrazzja lil bikers kollha li ħadu sehem di charity ride għax uraw rispett kbir lejn l-entitajiet li aħna qegħdin naħdmu għalihom. Simon Schembri Blue Light Foundation twaqfet minn Simon Schembri, il-kuntestabbli tal-Pulizija li weġġa serjament waqt il-qadi ta' dmirijietu bilan li toffri appoġġ psikoloġiku u finanzjarju lil membri tal-korpi dixxiplinati li jkunu involuti f'inċidenti serji waqt il-qadi ta' dmirijietom. Waqt il-preżentazzjoni, Jeffrey Police minn Free Hoggers Malta ippreżenta wkoll rigalu donazzjoni li ċkejken Queven u l-familja tiegħu. Thank you. Thank you lilek, ta' kelli ġejt ir-rajd ukoll, ta'?